Wallace in the Media Communications Officer tal provincia tagħna tal-Ġiżwiti Maltin. U grazzi tal-li qedna hawnhekk naf li s-sibt forsi tifix li tiġu, mhux se ndumu u mbagħad wara nofrulkom ftit kafe u biċċa kejk ħalli sewwa. Ma tkunux ġejtu biss għal li noħolqu awareness. Darba jiena kont qiegħed niġri hawnhekk fil-għodu u bdejt naħseb f'ħaġa li nara li qed tagħmel persuna li qed bagħti kif ukoll biex qed jipprova jaqdaq qatid. Għalhekk ħsib din din l-attività li bdiet bħala attività żgħira li proponejt lil Ħuti l-Ġiżwiti fil-provinċja tagħna u bdiet tikber u wasalna biex għamilna agreement sabiħ ma' Salesjani u sejjer naqra malajr din li tralibat intu għandkom kopja f'idejkom. Stqarrija għamna l-Fader Paul Paċ, provinċjal tal-Kumpanija ta' Ġesù fuq Haiti Cries. U għata bi l-attenzjoni tal-medja issa naqset ma jfissirx li d-dbatija li ġab miegħu it-terremot ta' Jannar li għadda issa spiċċat. Anzi, issa li bdiet il-ħidma jieklu llum dawk li tilfu kollox, ma' fejn se joqogħdu, fejn se jmorru skola, kif se jerġgħu jinbnew ġrajja bħal dawn, ġrajjiet bħal dawn għanqlu fil-fond tal-qlub tagħna. Kif jista' jkun li Alla jippermetti dan ġiegħu li din il-ġurnata toffri wkoll spazju ta' riflessjoni fuq it-tifsira ta' dbatija. Permezz kemm ta' riflessjoni ta' esperti fuq dak li huma stess minn dbatija kbira. Se ikun hemm ukoll posta tal personali, riflessjonijiet bħala għajnuna għal min jixtieq jitlob film u qudiesa. F'din il-ġurnata nagħtu u nirċievu nirringrazzja minn qalbi l-patrijiet Salesjani li qablu mal-proposta tagħna u tawna appossieh din inizjattiva. Sħab il-Ġiżwiti wkoll li oġobhom ħafna hekk jonoraw l-appell tagħna li bħala Salesjani fid-dinja inklusa kif Malta qegħdin nippruvaw noħolqu bħala awareness. Apprezzajt ħarieta jmur li lin milli wieħed jagħti imma jibni aktar mentalità u anki jnissel kuxjenza, speċjalment f'dawk li huma llum tfal użgħażagħ, faċilment aljenati, faċilment ukoll imdakra minn kultura pjuttost egoistika. Allura l-ħsib tagħna l-ewwel qabel kollox insostni l-ħsinti intradmu, magħhom sfortunatament mietu l-alliema kollha, kif ukoll erba' patrijiet tnejn minnhom studenti illi huma tal-post stess u kienu qed jaħdmu hemmhekk ma' dawn it-tfal. Tlaqqa l-itfal il-tima, tfal illi ħafna drabi wkoll kienu fit-toroq fejn is-Salesjani jistidnuhom billi joffrulhom l-ewwel għajnuna neċessarja huwa shelter fejn joqogħdu bħal skejjel biex it-tfal użgħażagħ ikomplu kemm jista' jkun malajr il-ħajja normali tagħhom. Ma nistax fi sem anke l-provinċjal ta' Salesjani f'Malta u fi sem is-Superjur Maġġur tagħna f'Ruma. Ħbieb tagħna n-nies li nafu dawk li jafuna. Fl-istess ħin hemm ukoll l-istituzzjonijiet. Insemmu hawnhekk il-Kulleġġ San Luigi, il-Chaplaincy tal-Università, ċentru Fidi u Ġustizzja u l-Jesuit Refugee Service. U f'dan tal-aħħar għandna interess partikolari mit istess għaliex ninsabu fuq iż-żewġ naħat ta' din l-istess gżira ta' Hispanjola. Fl-istess ħin ukoll mal-membri l-oħrajn tal-Knisja kif ukoll mas-soċjetà ċivili. Nies ikunu jistgħu jibdew il-ħajja tagħhom mill-ġdid. Fwieħed mill-postijiet li kien intlaqat ħafna minn dak it-tsunami dak iż-żmien fil-gżira żgħira. U n-opportunità li tnissel it-tama fejn hemm il-qtieħ il-qalb u tnissel ukoll solidarjetà bejn il-bnedmin ukoll meta hemm ħafna distanza bejn il-gżejjer tagħna u l-gżira ta' Haiti u fi klim ieħor mhux illi aħna b'dak illi nistgħu nibagħtu bħala flus prinċipalment noħolqu dipendenza fuq l-għajnuna li ġejja minn barra, nafu li hija meħtieġa, ma ma nixtiequx li noħolqu dipendenza, anzi nixtiequ li dan ikun kontribut biex nistgħu nkomplu ngħidu it-tfal użgħażagħ tagħna u n-nies kollha biex isiru persuni irġiel u nisa. Tagħna, Salesjani jew Ġiżwiti illi għandhom anki l-mezzi Franzija lista jaslu fuq il-post jew ħajkunu qed jiġu investiti għall-għan ta' dawn in-nies. Minna ħadd tagħna qed nagħtu dik il-garanzija illi anke l-fondi tagħna Malta pereżempju. Grazie.